45 naqda sportiva se jibbenefikaw minn skema tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma li se traħas il-kontijiet tad-dawl sa massimu 4,000 euro. Il-grom tal-futbol tal-Mosta kien wieħed minn dawk li jibbenefikaw mill-iskema u fil-fatt ġiet inawgurata sistema tad-dawl sostenibbli fih mill-Ministru Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima. Il-President tal-Klabb tal-Futbol tal-Mosta, George Gallia, qal li minħabba li l-ground huwa wieħed attiv il-ħin kollu jaffaċċja sfida ta' kontijiet għolja tad-dawl. Għalina se win-win situation, ħanaħlu nqas enerġija u ħanħarsu nqas kontijiet tad-dawl l-ilma. Li għalija hija għalina hija għajnuna kbira ħafna. Il-Ministru Michael Farrugia faħħar laqdiet li resqu l-qudiem u applikaw biex jibbenefikaw minn din l-iskema. Qegħdin naraw il-ground tal-futbol tal-Mosta illi il-floodlights u ma kollha LEDs u allura jifrankaw parti sostanzjali mikont tal-elettriku biex imexxu dan il-ground. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima stqar li għaqdiet sportivi oħra se jkunu jistgħu jibbenefikaw mill-iskema. Qegħdin naraw bil-fatti kemm aħna bħala gvern nemmnu li rridu ngħinu l-laqdiet sportivi fil-verità qegħdin jibbenefikaw minn din l-iskema mal-45 għaqda sportiva madwar il-pajjiż kollu mhux biss fl-isport tal-futbol imma fl-isport akwatiku, fl-isport tal-ġudo, tat-tennis u numru ta' disċiplini oħra. Sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu nagħtaw 800,000 euro fajnuniet lil dawn l-aqdiet. Dawn se jisarfu fit-tnaqqis ta' 460 tunnellata emissjonijiet tal-karbonju fis-sena.